Insellmilkom programm ieħor Kuxjenza. Llum il-programm huwa differenti minn tas-soltu. Llum għandi 3 persuni, 3 stejjer illi huma interessanti ħafna. Għandi storja dwar podjatra illi meta kellu 11-il sena kien f'koma imma seta' miet imma llum għadu magħna għad għandu 29 sena studja barra ħadem barra ma qiegħed għaw Malta llum jipprattika Malta. Għandi persuna oħra vera interessanti, Dr. Omar Kassab billi kien bennej u għamel ħafna affarijiet oħra ma llum tabib u tabib li jipprattika fl-isptar tagħna Mater Dei. Mbagħad għandi il-Jan Spiteri ili nafu snin niftakru dak it-tifel gustus u għadu gustus. Meta kellu 11-il sena kellu sfortunatament mart serju, kellu tumur imma għall-grazzja Alla mhux tal-li fiq tal-li baqa' jispira tant żgħażagħ madwaru u għalhekk xtaqtu li jkun magħna wkoll illum Jan għandu 22 sena. Grazzi kollha li ġejtu magħna. Ħanibda bik. Il-podjatra Joe Shortino li inti tispeċjalizza ovvjament fil-kura tas-saqajn u xek. X'inhi l-istorja tiegħek? Jiena meta smajt biha tillaħwa kemm interessanti. Kontu l-Awstralja, kull ma kellek 11-il sena, kontu btala l-Awstralja x'ġara eżatt? Iva, dak iż-żmien konna btala u kelli head injury, kienet pjuttost dilleħħa f'berqa, kienet sajjata fil-bnazzi għalina fej kienet xi ħaġa fejn kont qed nissilet mal-ħajja, tista' tgħid dak iż-żmien. U biex ġrat din kienet mingħajr ma nidħol f'ħafna dettall kienet injury fej iż-żiemel kien laqatni fil-ġenb ta' rasi u kien impatt sostanzjali. Kont airlifted l-isptar ukoll, ġifri bil-helikopter u xi ħaġa li ma niftakarx s'intendi. U minn dakinhar il-ħajja qatt ma kienet l-istess. Ma għamilt qatt li jiem ġo koma inti wkoll u xi. Iva, huma jagħmlu induced coma, ġifieri jagħmluha minn qatt mediku biex jistrieħ il-pressure fuq il-moħħ u ma jkunx hemm komplikazzjonijiet oħra. U iva, kienet bidla kbira. U għaliex taħseb li nbidlet ħajtek minn dakinhar li llum Alla jbierek inti ta' suċċess kbir? Nbidlet għal numru ta' raġunijiet. Jiena nħoss li fiżikament nazzardaniet li qatt ma batejt, għal grazzja Alla, qatt ma ħassejt li kelli xi diffikultà partikolari minnaħa fiżika, però naħseb minnaħa emottiva, minnaħa ta' inti dak iż-żmien tant tkun bidla kbira tikkonfronta person stess, tikkonfronta l-moralità, tibda tinterpreta u tipprova tifhem in-nies ta' madwarek, il-ħajja, ċirkustanzi. U da rridu niftakru din hija perspettiva ta' tifel ta' 11-il sena. Rridu naraw il-ġrajja minn moħħ ta' tifel ta' 11-il sena fej għadu qed jifforma, anzi beda jifforma naħseb, u żmien adolescenti fej naħseb pereżempju soċjalment forsi kien iħossni naqra mwarrab, mhux mifhum, frustrazzjoni, xi naqra rabja wkoll, għalfej bħal speċi ġrat lili u naħseb dak kien żmien ta' sfida minn dak lat. Imma mbagħad inridu ngħidu inti wkoll għandek storja vera interessanti ġej minn familja ta' tobba, il-mama, il-papa u anke aħuk. U taħseb li din ukoll ispiratek biex ukoll tidħol fil-qasam mediku? Iva, naħseb li kont nara il-ma u l-pa jienu nikber, narhom jaħdmu man-nies, saqajhom mal-art u kif tajt ma down to earth ħafna u issa qed tipprova ttejjeb dak il-ħajja tal-bniedem dak li jkun. Forsi ma aspiranix direttament għal dik il-karriera partikolari, però it rubs off ngħidu bl-Ingliż. U l-fatt li inti għaddejt minn din l-episodju kiefer ħafna li żgur kien kiefer għall-ġenituri tiegħek. Taħseb li llum meta tara pazjent tifhmu aktar għax inti għaddejt minnha, għaddejt minn ċertu esperjenzi, għax inti tara ovvjament diversi sfidi fis-sieq. Ejwa. Tipprova li tifhem u tipprova tara xi kultant forsi tmur lura tara dak it-tifel ta' 11-il sena, ta' 12-il sena, xi naqra mgerfex u xi naqra inċert u nuqqas ta' ċertezza
mill-ġejjieni tiegħu. U isma' l-eruq ta' kollox fil-ħajja hija l-empatija li provaw nifmu dak li jkun, li warbu naqra l-emozzjonijiet forsi intens tagħna ta' dak il-ħin, jew nippruvaw nifmu l-dak li jkun. Bla dubju li sawritni u ispiratni l-inġeri tiegħi stess, iva. Proset, Dr. Kassab, jiena niftakar meta rajdi l-istorja tiegħek, bennej tabib jista' jkun tlaħħaq tkun bennej u mbagħad tkun tabib meta naf is-sija attwali tagħmlu l-isptaġġ li kont pazjenta u jgħidu li għamlu shift ta' 36 siegħa. Alla fejn issib il-ħin ħanibdew minn hemm. Inti mhux minn dejjem kont bennej, bdejt anzi fil-arti tal-arti marzjali mal-papa u x'hekk fil-kung fu. U mbagħad waħdek għax jinsib li ġej minn familja ta' bennejja. Le, fil-familja m'għandi ħadd bennej technically. Kif tħalt fiha din? Qatt li kellek bis-16 sena. Jiena meta kont tifel żgħir minn dejjem niftakarni nħobb dawn l-affarijiet hekk ta' manwali, affarijiet construction u hekk. F'sens jien meta kont żgħir meta kont nilgħab sakemm kelli 5-6. Nana kienet tixili l-karozza ta' remote control, ma kienux jagħmlu ġurnata għandi. Kont inżar magħha, naħdel għall-mutur, il-botot u hekk, jien kon qgħod ġo bank beds taħt u ħija kien joqgħod fuq. Allura ma saqf tal-bank beds kon naqbad daw il-parts li kon naqla l-mutur u hekk. Nieħu l-wires tagħhom naqadhom mal-batteries u nagħmel jew fan jew bozza. Kont jien hekk kont noħobb nilgħab niftakar. So dejjem bqajt irrid nara kif ħanibqa' nimxi l qoddim. Kont missieri meta kien imur jirranġa l-post li kien kellhom dak iż-żmien, kien jieħu li bismi, sens kien jgħidilna kollha ma jibis kont inkun imur minn ħuti. U jien għalija hemmhekk kont nitpaxxa l-għana tiegħi fatt li kont nagħmel affarijiet żgħar fejn tibda taġin l-ottajn u hekk. Minn fejn bdejt hemmhekk sewwa, mbagħad bqajt dejjem timxi l qoddim tibqa' titgħallem sakemm mbagħad bdejt tallimt is-sena tal-madum, bdejt impoġġi l-madum, tlaqt ar-rasi, u mbagħad wara għadti mhux ħanibqa' fuq madum biss. Komplejt plumbing u drain, żidthom dejjem mal-madum, sakemm mbagħad kont mort għamilt mazzi għax għandi tziju kontrattur illum il-ġurnata. Kon mort hekk biex nġib naqra esperjenza ngħinu naqra kemm kelli dak iż-żmien naħseb 15-16, konna nwaqqgħu dak iż-żmien. Mbagħad qed jien nixtieq nibda nibni, nitgħallem nibni speċta. Qed tziju ejja ħanorik darba kif tpoġġi l-briksa, bil-briks konna bdejna dak iż-żmien. Bdejtu ħadd gost għattejja dan nista' nkompli bih speċta. Dejjem tipprova ġurnata wara ġurnata sakemm fl-aħħar titgħallem. Issa, mela, mur kienx biżejjed imma bad il-professjoni ta' bennej u mbagħad mor tal-tabib li mhuwiex kors faċli. Mbagħad minn fejn nibdet din il-ħajra mbagħad li tmur fil-qasam mediku? Qasam mediku ukoll kien hemm ħafna raġuni għal xi xtaqt immur il-qasam mediku sewwa ħafna ma' xulxin. Imma pereżempju waħda minnhom niftakar meta kont żgħir, meta tkun timratta spiss tkun għadek tifel żgħir sewwa rriħat u hekk u tmur għand it-tabib. U inti għalek tifel għandek rieħ ħadd jużak naqra griżmejk u hekk għandek xi ħaġa kbira ma tafx għandek jisek taħsbek l ħadd mut. Insomma tmur għand it-tabib. U t-tabib tiskanta kemm jeżaminak naqra u jgħidlek wara rilsienek u hekk, jarak naqis malek sidrek u hekk, qisu jinduna x'għandek. Kienet hemm tinteressani, kont ngħid imma kif jista' jkun, bħal speċi jaf x'qed inħoss jien x'għandi mingħajr meta jara jisu minn barra kemm eżaminak u jaf x'għandek speċta. U dejjem affaxxinatni dik il-ħaġa xtaqt illi nitgħallem iżjed biex xi darba nkun jien bħalu u tipprova tara kif tgħin. U inti issa gradwajt is-sena l-oħra. Sena l-oħra, eżatt. U għad tipprattika, għadek biex jissa bil-prattika, u għandek sigħat twal, issa tista' tgħidli kif issib l-enerġija għax fil-fatt tara ġew qed jitħaq għax jaf xi ġifieri wkoll ix-xogħol fil-qasam mediku. Tikkonċentra ħafna biex tkun qed iddur il-pazjenti. U ssib l-enerġija biex tmur tibni, indi ma nistax nifhimha. Femni ftit. Ara, meta waqt li tkun qed l-isptar, moħħok tiffoka inti tgħid jien bħalissa għandi s-sija tiegħi hawnhekk, allura moħħok qed tiffoka l-prijoritajiet hemmhekk. Tiffoka fuq xogħolok, imma mbagħad tonsil lesti. Xogħol imur in-naħa l-oħra, mbagħad immur insuq għal fejn nkun qed naħdem bħalissa, bħalissa qed naħdem il-qawra, insuq għall-qawra, naħdem il-qawra, mbagħad tiffoka hemmhekk. Fida xogħol, mhux delizzju ġifieri tmur taħdem. Xogħol ma qatt ma rajtu bħala xogħol, jien dejjem rajtu bħala hobby fl-aħħar mill-aħħar. U tibni. Nibni, li jkun hemm bżonn, pereżempju ġili, għax tista' sir nieħu proġetti kollox, qabel kif kont qedlek fil-bidu kont dejt bil-madum biss, u mbagħad żidt plumbing u ilma magħhom, issa l-ġurnata wasalt fil-bini wkoll. Interessanti. U tibni inti ġifieri. Nibni le bidi. Infatti jiena ta' 19 l-ewwel binja li bnejt kienet id-dar Tommi, kienet tafdat li mela. Ommi taf kif jien, u taf jien jekk naf ħanilek naf, jekk ma nafx ħanilek ma nafx. U kienet qalt li tixtieq tibni d-dar fejn qegħdin bħalissa, qalt li taħseb tagħmilha, għatilha jwa nagħmilha ma.
ekk għattela biss daqsek għafdat fija u jien bnejta. U kemm għajtu sar li kellek kellna. kellek nies miegħek? Xej dik għam bnejnija jien nibnu misirina u l-briks. Bis-serjetà. Mela, mbagħad għan wasal ta' saqaf għax-xater kien jiġi ħija żgħir jgħinni wkoll pereżempju xi għandek ċertu trafetti hekk kif huma u l-ispen kbira bej wieħed waħdek ma tlaħħaqx u wieħed isfelina u l-għaru kan ikunu tnejn. Misirna u l trafetti u jiena ħajja armajna xater kollu, mbagħad għamilna l-struttura tal-ħadit li kien hemm bżonn, tajna l-konkos u għamilt mżejn ġistolari hemmhekk. Imma hemmhekk kull briksa jien poġġejta f'posta u fejn kien hemm bil-partit bil-ġebel. Jgħixu fih ovvjament. Sa ngħixu fiha jilna mela, dik ma kelli 19, ġifrilu, kważi light years id-dar. Illaħwa. Dik kienet l-ewwel binja li bnejt. Veru interessanti, ġifiri ħallejt nibla klim. Is-senjur li għandkom ħdejkom dak iż-żagħżugħ Jan, dak niftakru ta' 11-il sena nxieq reġjattella ritratti, niftakrek kemm kont nimpressjonaru f'kat dak iż-żmien kulħadd jiġri warajk il-ġurnalisti, ta' 11-il sena trid tejn inti kont għaddejt minn żmien kif irridu ngħidu ta' 11-il sena biss u x'hekk fakkarna ftit Jan. Ekku ġuri ta' 11 ġej diagnosed with brain cancer, eżin wara żmien li speċi kien ikolli u ġieħ ta' rasijiet u daw il-tip ta' sintomi u speċi mbagħad one fine day tħalt l-emerġenza, scan, speċi għandek brain cancer, emerġenza għall-operazzjoni, u mbagħad ovvjament il-proċess kollu minn kemoterapija għal-raġġi għall-operazzjonijiet, so kienet storja ta' 9 xhur u speċi li fija tkun affaċċjajt il-mewt prattikament kull ġurnata tul dawk id-9 xhur għax kimo ikisrek mod ir-raġġi għajuk mod ieħor operazzjoni tiddejjem tirkupra. So 9 xhur ta' battalja prattikament. Imma fl-istess ħin naħseb li hija esperjenza li tibnik bħala bniedem ukoll. Ġifieri l-ġurnata m'għandix ħares lejha l-ħajja bħala u ngorf u kull ħaġa, speċi kandi 5 minuti ċans. Riġt barra, rajt ix-xemx, u hekk speċi tapprezza. So titgħallem tapprezza iktar il-ħajja, titgħallem tapprezza anka il-professjonisti li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa, ovvjament mingħajrhom ma tasalx sa fejn wasalt illum. So diki l-istorja in short. Jien niftakar li 11-il sena ilu inti kulħadd jiggustak għax inti kontat jiena rrid nibqa' ngħin għax inti taf kemm batejt, tibqa' tgħin lit-tfal u kulħadd kien jiggustak. Jan, ġifieri niftakrek kont storja li kulħadd qed isemmi. Dak it-tifel ta' 11-il sena ma f'xi reġija fil-fatt hemm marak. Dak huwa l-Jan, dejjem kont tifel simpatiku, gustus u nsellem il-mama Caroline ukoll li batit ħafna miegħek u l-familja kollha batit miegħek. Inti għat li bidlitek din l-istorja u li l-lum tapprezza aktar il-ħajja. Il-lum kem tifhem naf li għadek tħobb il-puttinu inti u r-Reni u l-Anġel. Il-lum kem tifhimhom dawn it-tfal li l-lum għadin rikoverati fl-isptar għaddejjin minn dawn is-sitwazzjonijiet kif li jint taf xi ġifieri. Tifhem id-dbatija tagħhom mhux biss id-dbatija fizika, ġur mux l-uġieħ biss u r-recovery ma id-dbatija emozjonali, ġviri, eżempju, l-mod ta' kelma jien kelli sajf minnhom fejn ma stajtx nom, kon nara jien naf ritrat ta' ħabib tiegħi jew ta' xi ħadd xi familja ta' ħabib tagħna li din il-baħar, hija waġa mhux fiżika ma emozjonali, tifhem? So jien nista' nifhimhom mill-bidu sal-aħħar speċi daw tfal mhux x'inhu għaddejjin, forsi mhux eżatti l-istess storja, forsi treatment differenti, forsi proċestika differenti minn tiegħi, imma il-qafas hemm jgħid. So meta nara tfal li għaddejjin minn din l-istorja speċi tħoss għalihom u tifhem l-importanza li jkollhom support system tajba tul il-proċess kollu. Jekk hawn tfal bħalissa li qegħdin rikoverati u qed jarawk, forsi qegħdin id-dar rikoverati u qegħdin l-isptar, inti l-11-il sena ilu taf eżatt il-martirju, x'tgħidilhom il dawn it-tfal Jan? Jien dejjem nagħmel appell li dat-tfal li qegħdin jgħaddu minn dal-proċess jagħmlu kuraġġ, li tiġġilidha u li speċi tipprova ma tħossokx li inti l-vittma ma rader tipprova dejjem tiġġieled u tikkumbatti li tipprova żomm moral li tgħinek tfiq u tgħinek tirkupra. So jien dik kienet waħda mill-iktar affarijiet li għanitni, li dejjem nipprova nżomm dik il-pożittività għax
ma l-dbatija speċi fiżika l-aħħar ħaġa li trid huwa li tkun qed tħossok li inti l-vittma tħossok drained emozjonalment, so inħeġġeġ il-dat tfal li jippruvaw jiġġilduha u li jaraw l-aħħar tal-vjaġġ. So jaraw il-punt fejn daw jistgħu jitfejqu u li jistgħu komplu jgħixu ħajja sabiħa u normali. U inti l-lum taħdem studjajt għandek tfajla u kol, għax rajt ritratti prosek. Ġifiri, l-lum, il-ħajja sabiħa. Il-ħajja sabiħa bħajt ġilida ma bħajja. Ġo, kem tifhem il-Jan? Għax Jan 11 sena, għandu kol kellek 11. Kem tifmu fej forsi ġili ħassejtek inqas minn tfal oħra? Minħabba dak li għaddejt, dak iż-żmien. Iva, nifmu li għanu ta' 11 sena baqat li f'moħħi u koll, essa li semmejni, naħseb nifmu koll fej meta semma li għattejt li forsi ma tkunx mifhum u iħossok naqra iżolat mill-bqija ta' sħabek u di għal-ħafna raġunijiet fosthom jiena bħaljan fil-bidu kont imċaħħat milli nilab l-sport, immur niġri u nilab il-futbol u nagħmel il-PE, inkelli żmien fejn ma kien nagħmilx. Iva forsi b'naqra imqarbet so b'naqra bil-karattru rebellus tiegħi forsi kont mort sit qabel milli suppost imma li tara sħabek qed jilabu qed igawdu ż-żożija u t-tfulija tagħhom. Forsi kapaċi tniggess ftit imma ovvjament il-paċenzja importanti wkoll u jiena wara li kelli l-inġeri tapprezza li il-moħħ huwa l-aktar organu importanti tiegħek tibża għalih. U Jan jifhmek għax fil-moħħ kien. Eżatt ukoll, eżatt. Dik hu li mbagħad naħseb anke ma meta bdejt nitfarfar ta' b'mod soċjali, forsi jiena żgur ta' din naħseb tajjeb li nsemmu aktar fis-soċjetà tagħna li jiena kont pereżempju insigur fuq nirrakkonta din l-istorja li kont insigur li ċerta emozzjonijiet u ċerta problemi u kif ġrat u dal-affarijiet kollha. Illum minix sintendi għax ma rridux ninsew il-support l-eroja silenzjużi tista' tgħid il-familja, il-ħbieb, it-terapija wkoll l-għajnuna psikoloġika matul iż-żmien. Għajr minn hekk qed insemmi l-għajnuna psikoloġika naħseb jien ukoll dejjem kont rabbejt din il-kurzita naturali fuq infusi, ta' madwari, sintendi, mhux fuq ibis. Imma niftakarni għamil żmien malli ħriġt mill-iskola tas-sekondarja fejn għalija kien qisu dik kienet punt ta' bidla fejn mort imbagħad tas-sixth form. Naqra l-kodba, nisma' l-poddati, dokumentari u ovvjament nies li narhom reliable u narhom ta' stoffa. Dwar xiex ikunu dawn il-poddati? Self-development, storja. Ġifri inti ħassejt li titissaħħaħ dak li rid. Iva. Urna xxielek għax inti studjajt barra, ħdimt barra, ġajt lura magħna. Iva. Issa inti titlaqniex ta' Dr. Kassab, ħalli abqa' magħna. Jew, titħajjar titlaq mill-Malta inti. Le, ma nmaġinax ħajti barra. Insifer iwa holiday imma ngħix barra s'issa. Bħala tabib. Għadek tabib ovvjament frisk nistgħu ngħidu u taf xi ġifieri tbatijax taħdem ta' binnej ukoll taf in-nies. L-empatija lejn in-nies kemm importanti li tabib jifhem u jħoss id-batija tal-pazjenti li jkollu qudiemu. L-empatija hija kollox fil-verità. Jenti jekk il-pazjent ħatorħ li inti qed tħoss minn xi xaddejju li lest li qed tifhmu lest biex tgħinu, dik tiskanta diġà tagħmel differenza kbira għall-pazjent għax jiena meta jidħlu għandek pereżempju pre-op, bħalissa din fuq il-qasam ta' surgery aħna. Jidħlu tarahom għall-pre-ops il-pazjent ikunu ansjużi, inkwetati u hekk għax ħajmorru għall-operation u hekk, imma meta jibdew jitkellmu miegħek jew pereżempju anke jkunu għamlu outpatient appointment mal-konsulent u bagħad jinżlu għandek għall-pre-op. Il-mod jgħidulek illi l-konsulent kif kellimhom u kif kellimthom inti kemm kont tħalt fiż-żarbun tagħhom qed tifhimhom illi mhux ġast kemm rajthom numru daqshekk ejja ħammorru u xert kellhom konsens u ġibthom fuq il-konsens tagħhom u entom dik tiskan diġà jgħidulek illi diġà tħossni aħjar. Li ħajmorru għall-operation diġà ħajmorru. U kemm tfisser għalik illi meta tara pazjent taf li għamiltlu l-ġid u anke inti xtaqt li tiġi. Dak hu sodisfazzjon tax-xogħol fl-aħħar mill-aħħar dak li ħallek timxi l qudiem għax ix-xogħol tal-isptar fih tiegħu ġieli jiġu ġranet fej
isabtu, imma mbagħad meta tara tbisima fuq il-pazjent li anke meta tidħol taraħal biex tmur leħ fejn sodda u jarak ġej jgħidlek hawn dott taraħ bid-tbisima li hekk reġaqan fuq tiegħu meta għax tkun taf x'għamilt miegħu tibbusjak u tgħinek ħafna. U Jan, inti missejt ma' ħafna tobbara kemm mort darba inti kont mort barra wkoll fakkarni. Iva, Kont Londra inti. Operazzjonijiet Londra u radioterapja l-Ġermanja. Ġifieri taf xi ġifieri tobba. Ekku. U kemm kienet tkun tiftakar ta' tifel tkun importanti għalik l-empatija. Tagħmel id-differenza kollha u kif qed jgħidu speċi il-fatt li hemm xi ħadd li qed jipprova jifhmek li qed jgħinek speċi li tħossok aħjar emozjonalment, anka il-fatt li mhux isaqsuk speċi x'qed tħossu hekk ma jsaqsuk kif qed tħossok moralment, jgħinuk isserraħ rasek fuq ċertu affarijiet għal mod ta' kelma. Meta kont qiegħed l-Ingilterra u meta kont qiegħed Malta qabel kull intervent u qabel kull forma ta' treatment dejjem kelli dak is-serħan tal-moħħ li speċi serħu li rasi għal xi jindieħel u hekk il-Ġermanja sfortunatament kien hemm punti fejn ħassejt naqasajri sniħuta barra mill-ilma. So mingħajr ma trid il-fatt li ma kellekx dik kif taqbad tajt dik l-empatija forsi. L-empatija minnaħa. Forsi anke l-lingwa u nimmaġina. Il-lingwa mhux li kienet berjeta barra minna u għax u sptar internazzjonali, ma l-empatija kienet nieqsa u kienx hemm xi ħadd li speċi ituk lista ta' side effects kollha x'intara ġib għajnejk wara widnejk. U mbagħad tmur issaqsi dwarhom, yes, daw kollha jistgħu jiġru jgħidulek, ma speċi ma jgħidulekx li di rari ħafna, so inti tmur diħel għall-ewwel session ta' radiotherapy diġà bras li ħajġrilek xi ħaġa ta' barra minn hawn. Dr. Kassab qed jaqbel miegħek. So irrid ikun hemm dik l-empatija min-naħa tat-tobba li speċi jgħidulek, isma' daw vera jistgħu jiġru, imma daw huma l-iktar komuni, daw jiġru rari, imma jekk jiġru hemm mod kif nistgħu nirkuprawhom xorta waħda. So il-fatt li jkun hemm dik l-interaction tagħmellek id-differenza kollha. Vera, rridu ngħidu wkoll, intom qegħdin fil-qasam medku għandkom xogħol diffiċli ħafna mhux biss tridu tikkuraw u grazzi għax-xjenza u l-avvanzi li jsiru tfejqu lin-nies, imma wkoll tidħlu fl-aspett psikosoċjali wkoll u psikoloġiku, ġifieri ma tkunx dik biss, sux vera, ġifieri il-pazjent għandu l-istorja kollha tiegħu mhux biss da. Id-direttur speċjalna l-ħin diġà kif jista' jkun. Messaġġ qasir mela minn għandek forsi kuraġġ għal dawk illi jaqtaw qalbhom milli jsegwu l-ħolma tagħhom, inti li ma kellekx tapit mifrux, imma tħalt l-isfidi u rnexxilek tasal. Bħalma rnexxilhom jaslu ġew anke Jan. Qatt ma tittaqta' qalbek dik importanti ħafna. Ħajru żmien fejn inti ħadd irdni għax huwa proċess tqil fl-aħħar mill-aħħar, imma tkun determinat, moħħok irid tkun fl-aħħar mill-aħħar kollox, tkun reżiljenti ħafna għax faċli tgħid jien ħadaqsek ħanċedi ħanieqaf, imma mbagħad il kont inżomm f'moħħek ġieli ġraw li ngħid li ħanieqaf ma rridx inkompli, mhux darba, imma mbagħad tkun ngħid jekk ħanieqaf għada pitada ħajgħaddu żmien bħalli kieku gradwajt. U ngħid kieku bqajt issapportejt illum il-ġurnata kieku huwa sir tabib eżempju, mbagħad naħseb dik il-what if tibqa' tiħon tiegħek għal ħajtek kollha, jibqa' jdispiċċik tgħid kieku provajt, allura jien ngħid għati kollox, prova għamel tiegħek, għalhekk ma nnexxix ma tiegħek lanqas tiegħek għamiltu. Proset il-podjatra ġew xortina, Dr. Omar Kassab, Jan Spiteri, grazzi ħafna li ġejtu kuxjenza llum, għax ċerta li ħadħallu impatt f'dak li jettu, grazzi lid-direttur Marco Spiteri u l-kru li għandi fil-studio fil-Kamra tal-Kontroll u jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.